Għal xieren ta' persuni, partikolarment nisa, il-ħadd filgħodu reġa' kien iddominat mill-kulur roża li spikka max-xatt ta' Bormla hekk kif ittellet il-Pink October Oysho Walk for Life. Din il-mixja ttellet bħala parti mis-sensiela ta' attivitajiet li ttellaw matul ix-xahar ta' Ottubru biex titqajjem aktar kuxjenza dwar il-kanċer tas-sider. Din id-darba l-mixja bdiet minn baċir numru 1 f'Bormla għal Smart City fejn matula pparteċipaw mijiet ta' persuni li wkoll sostnew l-impenn tagħhom li jagħtu semhom f'attivitajiet bħal dawn. Sirt aktar konxja ta' dawn l-affarijiet minn aktar awareness fuqhom. Importanti tagħmel check-ups. U għalhekk qed jagħmlu dal-awareness biex ikunu iktar konxji biex niċċekkjaw għal saħħitna wkoll. Għal din l-attività attendew ukoll mart il-Prim Ministru Michel Muscat u l-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia li wkoll saħħu dwar l-importanza li minn żmien għal żmien dak li jkun jagħmel it-testijiet meħtieġa biex bekk jekk hemm il-darba jkun hemm il-bidu ta' kanċer dan ikun ikkurat mal-ewwel